jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li bl-għajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-qudiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek il-dawk li jitbedu mit-triq tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li u nisrani biet minnu kull ma jtebbal dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jiexu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stifnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja u bdew jeħduha kontra Stifnu. Imma ma kellhomx ħila jeqfulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad xewxu xi nies biex jgħidu: aħna smajni ħidaj b'Mosè u Balla. Anqlu wkoll il-poplu u x-xjugħ u l-kittiba li ġew għal fuqu, qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedriju. U ġibu xhieda folozz biex jgħidu: dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnih jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret għad iħott dan it-tempju u jbiddel id-drawwiet li tagħna Mosè. Daw kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedriju samru għajnejhom fuqu u rawlu wiċċu qisu wiċċ ta' anġlu. Il-kelma tal-mulej. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imqar jekk il-gbarat joqogħdu jqassu fuqi fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi, huma jagħtuni l-parir tajjeb flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Triqatek u rejtek u int weġibtni, għallimni l-kmandamenti tiegħek, femni t-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġubijietek flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Jiena żilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija d-digriti tiegħek, flimkien
ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. L-għada li Ġesu mexa fuq il-baħar, in-nies li kienu għadhom min-naħa l-oħra tal-baħar, raw li hemmhekk ma kienx hemm ħlifdajsa waħda u li Ġesu ma kienx tela fiha mad-dixxipli tiegħu, imma li d-dixxipli kienu marru waħedhom. Mela waslu xi dajjes oħra minn Tiberija qrib fejn kienu kielu l-ħobs wara li l-mulej kien ratt il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu, telgħu fuq id-dajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. U meta sabbuh in-naħa l-oħra tal-baħar saqsewh, Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom, tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda l-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem, dak li bin il-bniedem jagħtikom għaliex lilu Alla l-missier immarka bis-siġil tiegħu. Bastaqsewh x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla. U jġibhom Ġesu l-opra ta' Alla hija din li intom temnu f'dak li huwa bagħat. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. Dan l-Evanġelju jurina lin-nies ifittxu lil Ġesu. U meta tara dan minn barra tgħid kemm hija ħaġa sabiħa li n-nies ifittxu li jkunu fejn Ġesu. U mhux biss jikkuntentaw ruħhom għax jgħidu fittixni u ma sibniex, imma komplew jiġru jfittxu sakemm sabuh. Imma Ġesu kien qed jara ħaġa oħra, mhux dak biss li jidher minn barra li n-nies qed ifittxuh, imma kien qed jara l-intenzjoni għalfejn qed ifittxuh. U Ġesu mal-ewwel jgħidilhom, intom qed tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. Qed jgħidilhom Ġesu, intom qed tfittxuni mhux għax tridu lili, imma xtridu dak li nista' nagħtikom. Jiġifieri qed tfittxu dak li tistgħu tieħdu minn għandi, mhux lili. U Ġesu jgħinhom lin-nies biex jippurifikaw l-intenzjoni tagħhom. Għalhekk hemm dan id-dialogu magħhom il għaliex u jrid jurihom li għandhom ifittxu lilu dak illi verament jista' jimla l-qalb tagħhom, mhux sempliċiment dak li jista' jipprovdilhom. Issa tajjeb ngħidu meta Ġesu qed jgħid hawnhekk tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda l-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Mhux qed jgħid Ġesu mhux importanti li dawn jirsistu għall-ikel u għall-affarijiet materjali, tantu hekk kien Ġesu stess li meta kien hemm il-folla kbira ta' nies ra kif jagħmel biex jieklu għax kien hemm bżonn li jieklu. Imma qed jgħidilhom araw illi mhux tfittxu biss dak li jista' jissodisfakom, dak li huma l-affarijiet aħna sejħulhom materjali,
imma fitxu dak li huwa l-aktar importanti fil-ħajja. U aħna nifhmu mal-ewwel lil dawn in-nies għax aħna kultant jista' jiġrilna l-istess. Anke fil-ħajja tagħna ta' fidi li nfittxu lil Ġesu għal dak li għandna bżonn li jista' jagħtina. Hu pereżempju t-talb tagħna li meta għandna bżonn jew meta għaddejjin minn sitwazzjoni diffiċli nfittxuh, imma l-bqija nibqgħu għaddejjin. Li jrid Ġesu huwa li aħna miegħu ikonna tassew din ir-relazzjoni sabiħa ta' mħabba u li nfittxuha lih innifsu qabel milli nfittxuh għal dak li jista' jagħtina. Aħna nafu li jagħtina ħafna li huwa ta' ġid, imma li l-ewwel nfittxuh għalih innifsu, jiġifieri għax Ġesu huwa l-mulej huwa s-Salvatur tagħna. U allura anke fit-talb kemm ikun isbaħ it-talb li kieku aħna fit-talb nirringrazzjaw l-Alla, nfaħruh. Imbagħad irresqulu wkoll bżonnijiet tagħna. Imma mhux il-kontra, talb ifisser biss li immorru ngħidulu l-lista ta' dak li għandna bżonn. Hawnhekk dak li jagħmel Ġesu man-nies jagħmlu wkoll magħna, jippurifikanna l-intenzjonijiet tagħna u jgħinna biex fil-ħajja nfittxu dak li jiġi l-ewwel u nagħtu priorità lil dak li verament għandu jiġi l-ewwel. U għalhekk anki nnutaw il-Ġesu ma' dan-nies qed jipprova jurihom. Ftit iktar tard se jitkellem fuq li hu il-ħobs tal-ħajja. Jiġifieri hu mhux biss dak li jipprovdi l-ħobs, imma hu il-ħobs tal-ħajja. Hu dak li jista' jimla l-qalb. U qed jgħinhom lin-nies biex jirrealizzaw dan. U allura mhux sempliċement ifittxu dak li kelli jgħaddi. U meta jgħidilhom tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi iżda l-ikel li jibqa' ħajja ta' dejjem, huma qalulu x'għandna nagħmlu. Huma ħasbu se jagħtihom lista ta' x'iridu jagħmlu. Mentri Ġesu mhux lista tagħhom, għalilhom emmnu f'dak li huwa bagħad. Għax meta aħna nemmnu tassew f'Ġesu u nqisuh tassew aħna nikkonsidrawh tassew bħal dak li hu il-mulej is-Salvatur tagħna, imbagħad nesqu lejh b'imħabba għax nirċievu wkoll l-imħabba u l-paċi li jagħtina hu, imbagħad ikollna din ir-relazzjoni miegħu fejn nistgħu tassew inqedu l-bżonnijiet tagħna, imma li narfu l-iktar importanti huwa narawhu dak li jrid minna għax hu dejjem irid jagħtina dak li huwa tal-akbar ġid għalina. Ejjew nitolbu l-mulej llum li aħna f'ħajjitna infittxu l-ewwel dak li għandu jiġi l-ewwel. Nitħabtu, nirsistu għal ħafna affarijiet meħtieġa għalina, għall-familji tagħna. Imma ma ninsewx dak li jiġi l-ewwel. U dak li jiġi l-ewwel ħafna drabi mhuwiex dak illi jinxtara bil-flus. Mhuwiex dak li narawh u kultant ikollna kilba biex ikollna. Imma dak li jiġi l-ewwel u li jagħtina Ġesu fil-qalb tagħna huwa dak li verament jimla l-qalb. Il-paċi, l-imħabba tiegħu, li aħna nsibu sens fil-ħajja u nitolbu l-mulej għalhekk ejna biex inqedu l-ewwel dak li għandu jiġi l-ewwel u biex nużaw il-ġid li għandna mod li qatt ma nitilfu dak li jibqa' dejjem. Issa nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal
l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha itolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex infittxu l-ewwel f'ħajjitna dak li għandu jiġi l-ewwel u li konna tassew din ir-relazzjoni tal-maħabba miegħek inti li dejjem inti l-aqwa ġid tagħna tolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fit-tjar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-Papa il-jun fil-vjaġġ apostoliku li qed jagħmel bħalissa fl-Afrika, nitolbuk biex ikompli wassal bla biża bil-kuraġġ kollu l-aħbar it-tajba tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-violenza, tal-gwerra, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal meta mulek illum żomna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna miħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti ta' ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiġrulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sena biex mir-rajħ ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom.
Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn trubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u mla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Grisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana smattaltana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għaliki smattaltana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla.
مسيرنا اللي انت في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون اللي تريد انت كيف في السماء يقدر في الارض. خبزنا ta kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية الملاي مياك مبارك انت في وسط النساء ومبيرك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك امبركنتي فوست النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك امبركنتي فوست النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية الملاي ميك امبركنتي فوست النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma taltana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المليميك مبركنتي فوسط النساء ومبيرك الفروت تالجفتيك جسو. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المليميك مبركنتي فوسط النساء ومبيرك الفروت تالجفتيك جسو. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lil-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tana. Slima lik, lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġe. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewgba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina.
Sultana tal-Apostli, itlob għalina, Sultana tal-Martri, itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turroccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu.
imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.